Hawnhekk naraw żejża mal-art. Mhux qed jaqbadha. Wir wissen aber nicht, was sagen wir. Bonġu, illum huwa il-ħadd li għandna 29. Għal-istess qiegħed għandu l-knisja għax ma nisimgħu qudies hemmhekk. U mbagħad wara ħammur nduru naqaf il-belt, anke forsi nixxi xi oħrajn u xi souvenirs. U apparti jekk ma nafx nixxi oħra pjanata llum li rridu mmorru fejn ġabbukkja jew xi ħaġa hekk. Kif imur sal-ice ring, m'għadni ma nafx. Ara frost! Kollu sirx dak. Anke hekk ara hawn bil-frost. X'porkerija, xi ħneżrija. Din hija xi knisja antika apparently. Il-knisja m'għadix knisja tiżgħu bħala mużew ma tħallniex. Issa ħankomplu nsibu l-ice ring u nixtieq immur hemmhekk. Ma rrid nara sa ma x'kansibuh jew l-ewwel. Għax ta' ma sħab by the way. Hawn ukoll xi tattoo shops. Hawn ħaraw. Issa ninżel Malta qed ninkompli li għandi bil-fors. L-ice ring qiegħda nofsi għall-bot, so m'iniex sejjer. Issa qed nivgħu naraw x'ammorru xi park. Jien għandi l-ġuħ ħerġajt, realizzajt għandu ġabal ġuħ għax il-kasħa u ġismi jaħraq aktar ikel bieżom sħum. So għalhekk għandi l-ġuħ. Għaw xi fanta jew? Poppa la fanta men. Dak li fuq eħx jismu? Jismu karatru. Ta' xi firġa? Għara xandu ġewwa, Għajnetlu. Lock pixies. Il-Madonna Madonna. Għaddefana. Solitarja, fti kulli tal-tessem minna naraw minnu. Kemm nixtieq kont inħobb naqra. Festa ta' JRR Tolkien. It-tatu. Friends will be friends. Binta apple juice. Ġibt, bum. Focaccia starter, għandu xabaġuħ.
Li taqbija. Tejda xi dildaw jew? X'inhu ma? Issa jagħmlok. Għandek wasalna mir-restorant, id il-hotel li skemna ħaslu ma fux ħerġin wara. Il-restorant ordnajt aġin bil-pesto, teletelle. U kellu l-krim il-pesto miegħu. Min jitfaq il-krim mal-pesto. So mbagħad ħaduh lura u ġabu l-ispagetti għaljo, kien bla toma kelli nżidlu bod żejt miegħu. Aw, kif l-estate mill-ikla? Bassejt għax kelli nqagas. U xieġri insomma, ta' warajja, għasna ħaqin boss. Marret tiġbor tal-qħbeġ basket minn mal-art. Ġit sorma, ġit bicċa ma sormi. Ġara. Fit-test TripAdvisor u forsi tkun għamlet il-komment di fuq TripAdvisor. Għamlet għamlet il-komment ħażin fil-restaurant. Sabur ħata bass. Illum xtajt daw, għanna boxers ta' Marvel. Dini għaxalla ta' Civil War għandek naħa ta' kap ta' Iron Man un bat naħa l-oħra ta' Captain America, which is very cool. Xtrajt ġaketta ta' Rick and Morty. Na Rick Morty. Umbat xtrajt dil-beritta ta' Endgame. Għanda ovvijament il-design vera sabiħ. Għax ta' Endgame, il-suits, il-quantum suits. Jew xejdulhom. Xtrajt żewġ lighters għandi di għalija. Umbat għandi di għala Samuel edha b'żewġ xejdulhom. Żewġ fjammi. Umbat xtrajt dil-kaxxa li għanda secret compartment meta tolli l-għawek. So, yeah. Għet nitella video. Għandi il-video ta' C3PO. Għabbu fantellaw saħada. U għet nizzel Mandalorian. Għanibdiħ. Imma jiet miex nqaslaw bħalissa. Għalek għalek jitla naqa. Biex mbatt nista' niddawru diħ kollu. U naraħ. Il-wifi ta' kara. U ma nistax nara episodju mġiddem. Għaddi sajnija. Għand laptop qoddimi. So, sa nara l-istix l-ewwel episodju. Fadal li daqs 5 minutes. U until then, bat narakom għada.